Diversi għaqdiet u movimenti li jsejħu lilhom infushom favur il-ħajja, it-tfal u l-mara oġġezzjonaw għal protest ġudizzjarju mressaq mill-Fondazzjoni għad-Drittijiet tan-Nisa li talbet biex tiġi legalizzata l-kontraċezzjoni ta' emerġenza bħal morning after pill. Jum wara li ħarġet din l-aħbar, il-Life Network Foundation Malta, Gift of Life Foundation u Malta Unborn Child Movement argumentaw li l-ħajja ta' embrijun tibda mal-moment li raġel u mara jkunu flimkien. B'hekk b'din il-pillola jiġi affettwaġġu fil-mara b'tali mod li jintilef l-embrijun. Argumentaw li l-morning after pill hija mezz ta' abort u sejħu biex il-ħajja tibqa' tiġi protetta sa mit-tnissil. L-għaqda Women for Life uriet it-tħassib tagħha fis-stqarrija fejn qalet kif diversi studji urew li disponibilità faċli tal-morning after pill tħeġġeġ is-sesswalità fejn dak li sejħu żball ta' mument jista' jiġi korreġut faċilment. L-istess għaqda żidet tgħid li l-introduzzjoni ta' dawn il-pirmi f'pajjiżi oħra waslet biex inkoraġġixxa mġiba abbużiva u stupru minn irġiel. Meta kuntattjajna lil Elena Mikallef Borċ bilalli neħdula kumment dwar din il-kwistjoni, għaltilna li ma tixtieqx tikkummenta quddiem kamera u minflok stednitna biex nibatula l-mistoqsijiet fuq l-indirizz elettroniku. Għaltilna wkoll li ħadet din id-deċiżjoni fid-dawl li mhux joġobha l-mod li bih qed tirrapporta l-midja dwar is-suġġett. Intant, fil-protest ġudizzjarju tagħhom dawk li talbu għal morning after pill argumentaw li l-kontraċezzjoni ta' emerġenza tiġi liċenzjata, importata u anke mqasma f'Malta. U ma saħħu li l-libertà ta' riproduzzjoni tan-nisa għandha titqies bħala dritt fundamentali. Kull mara u kull koppja għandu jkollhom id-dritt ta' meta jażlu li jkollhom it-tfal u saħħu li dan jgħiduh numru ta' dokumenti internazzjonali.